Dun Alfred Gatt, saċerdot, għex bejn l-1873 u l-1939. Dun Alfred, kif hu magħruf minn kulħadd mal-Maltin, kien qassiż qaddis li l-kwalitajiet umani u spiritwali ġibdu lejh eluf ta' nsara. Kien infittex prinċipalment bħala konfessur għal pariri. Ħafna kienu żguri li kellu l-kariżma tal-fejqan u tal-profezija u jara dak li kien mistur. Dun Gatt twieled fit-12 ta' Jannar tas-sena 1873 fil-Belt Valletta u kien magħruf għal ħajja tajba ordinarja għal aktar minn 40 sena. Ma ġie nnutat xejn speċjali fih u anki matul l-ewwel 20 sena tiegħu bħala qassiż, minn barra is-sens ta' dmir tiegħu, l-eżattezza tiegħu f'kollox u l-isforzi tiegħu biex jitgħallem anki min-nuqqasijiet tiegħu stess. Ordnat saċerdot fl-1900 serva umilment fil-Knisja Kolleġġjata ta' San Pawl mill-1909 bħala direttur għas-sorijiet tal-Monasteru ta' Sant'Ursula fil-Belt Valletta. Kollox inbidel għal Dun Gatt meta fl-1921 is-superjuri tiegħu batuh fil-Knisja ta' San Nikola, magħrufa bħala tal-Knisja tal-Erwieħ, fit-triq il-Merkanti il-Belt Valletta. Kienet tidher ħajja kwieta ta' konfessur li kellu jgħaddi ħin twil fil-konfessjonijiet kollha li kien ikollu matul il-ġurnata, iżda il-ġentilezza ħelwa tiegħu ġibdet lejh lil dawk kollha li kienu f'diffikultà u għader li kien kapaċi jippenetra il-moħħ tal-penitenti. Ġew attribwiti lilu fatti meraviljużi. Ħafna jsostnu li rkupraw minn mart permezz tal-interċessjoni tiegħu. Imma huwa stess attribwixxa kollox għal qawwa sopranaturali tal-wiċċ imqaddes ta' Kristu sofferenti. Għalkemm Gatt sofra minn infjammazzjoni f'qalbu, ma setax jistrieħ matul l-aħħar 16 sena tal-ħajja tiegħu. In-nies kienu jmorru għandu il-ġurnata kollha. Huwa rtira biss meta marat serjament ġimagħtejn qabel il-mewt tiegħu. Miet mewta ta' qaddis nhar il-ġimgħa l-kbira fis-26 ta' Marzu tas-sena 1937.